Fl-aħħar 4 snin, il-Fondazzjoni Richmond ipprovdiet aktar minn 8,000 intervent terapeutiku b'xejn lil persuni li jkunu għaddejjin minn problemi ta' saħħa mentali jew ikunu qed jieħdu kura paljattiva. Dan fil-waqt li l-Helpline 1770 tal-istess fondazzjoni irċivit aktar minn 20,000 telefonata. Is-servizz 24 siegħa kuljum dwar problemi ta' saħħa mentali bl-isem ta' Oliċett ukoll kellu aktar minn 7,000 interazzjoni. Dawn il-każi juru l-impenn tal-Fondazzjoni Richmond biex tajn persuni f'sitwazzjonijiet delikati u vulnerabbli. Il-Fondazzjoni hi dedikata biex tippromovi s-saħħa mentali u tipprovdi servizzi essenzjali għall individwi li jesperjenzaw sfidi f'ċirkostanzi simili. Dan isir permezz ta' sessjonijiet ta' terapija għal kura residenzjali bbażata fil-komunità għall appoġġ online. Bekk hi impenjata li toħloq komunità fejn it-terapija tkun aċċessibbli għal kulħadd. U għal dan l-istaġun ta' festi li jista' jkun ta' sfida għal dawk li qed jissiltu mas-saħħa mentali, il-Fondazzjoni Richmond nediet kampanja biex tkompli tgħin lil persuni li qed jesperjenzaw sfidi ta' saħħa mentali. Il-kampanja bl-isem Gift of Therapy tħeġġeġ persuni jagħtu id-donazzjonijiet biex jintużaw fi ħlas ta' sessjonijiet ta' terapija għal persuni li m'għandhomx mezzi. Fondazzjoni Richmond qed tagħmel din il-kampanja The Gift of Therapy biex propju min forsi jista' jagħti donazzjoni flok il-ħin tiegħu, dik id-donazzjoni sa tintuża biex dawk in-nies li għandhom bżonn it-terapija imma ma jifilħux iħallsu għaliha jużawha. Rigal li verament se jkun qed jgħin lil persuni li għandhom bżonn. L-idea hija brillanti, hi xi ħaġa li se tagħmilha faċli li tagħti donazzjoni biex huma jkomplu jgħinu l-ħadd ieħor kif diġà jagħmlu u naħseb li sbaħ rigal li jista' xi ħadd jirċievi meta jkunu jafu li xi ħadd qed jasem biex jgħinhom għall-aħjar.